Waqt il-programm Paperscan imxandar il-ħadd filgħodu fuq dan l-istazzjon, żewġ ambaxxaturi Maltin f'pajjiżi fl-Ewropa taw stampa tas-sitwazzjoni preżenti tal-imxejja f'dawn il-pajjiżi. L-ambaxxatur ta' Malta għal Franza, Carmelo Inguanez, innota l-kollass tas-sistema tas-saħħa Franċiża hekk kif madwar il-pajjiż qed ikollhom jiġu trasferiti pazjenti bejn sptar u ieħor. Apparti minn hekk, Inguanez tkellem dwar it-tensjoni kbira minħabba biżgħat ta' protesti hekk kif diversi stabbilimenti ilhom magħluqa minn Ottubru li għadda u r-restrizzjonijiet qed ikomplu jiżdiedu. L-ambaxxatur fi Franza irreferi għal rapporti fil-gazzetti Franċiżi fejn wieħed minn kull 4 ħwienet li għalqu minħabba l-pandemija għalqu għal dejjem. Saħaq li n-negozji fi Franza qed jirċievu għajnuna iżda hija dik differenti minn ta' Malta għaliex fi Franza l-għajnuna hija mogħtija b'self. Tajjeb li ngħidu li għalkemm il-Gvern Franċiż qed jagħti l-għajnuna tiegħu, din l-għajnuna hija limitata u fl-aħħar mill-aħħar mhix għajnuna illi bħul ma jagħti bħal jagħti il-Gvern Malti ċertu għajnuniet il-Gvern Malti qed jagħtihom lill-entrepriżi u lill-kummerċjanti mingħajr ma jroddu lura, hawnhekk trid trott kollox lura lill-Gvern. Meta mistoqsi dwar il-programm ta' tilqim fi Franza, Carmelo Inguanez innota x'qed jiġri fi Franza wkoll. Ir-rata għadha baxxa, issa qed qabdu lit-tobba u l-ispiżjara qed jgħidulhom illi tistgħu tagħtu l-vaċċin, però hawn problema wkoll ta' distribuzzjoni. Fl-istess programm tkellem l-ambaxxatur Malti għall-Italja, Carmel Vassallo, fejn stqarr li bħalissa l-Italja għaddejja minn sitwazzjoni diffiċli ħafna, hekk kif minn nhar it-Tnejn se jidħol fis-seħħ lockdown ieħor. Qal li wara żieda fil-każijiet ta' persuni pożittivi għal coronavirus, ir-restrizzjonijiet huma ferm iżjed minn dawk li l-Italja diġà għaddiet minnhom. Nhar il-ġimgħa fil-Kabinett Ministri tieħdu deċiżjonijiet il-ħamis fil-ġimgħa illi jeffettwaw prattikament il-parti l-kbira tal-Italja biex minn għada jarġa' jkun hemm restrizzjonijiet iżjed milli kien hemm fl-aħħar xhur.